Il-Ministeru għall-Anzjanità Attiva waqqaf direttorat tal-kura tad-demenzja li se jkun inkarigat biex jissorvelja u jikkordina l-implementazzjoni tal-istrateġiji nazzjonali attwali u futuri li għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-persuni bid-demenzja u tal-persuni li jieħdu ħsiebhom. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li dan id-direttorat se jaħdem b'mod kollaborattiv ma' għaqdiet mhux governattivi ma' setturi privat u ma' servizzi volontarji biex tkompli l-implementazzjoni effettiva tal-Istrateġija Nazzjonali tad-Demenzja li tnediet fl-2015. Dan biex ikompli jingħata servizz ta' kwalità u jkompli jiżdied l-arfin dwar id-demenzja. Id-direttur tal-kura tad-demenzja Dr. Alex Golbi spjega aktar lan wara dan id-direttorat. Lan ta' direttorat ħajkun li ngħinu l-persuni bid-demenzja fl-imma stat ikunu ngħinuhom isibu servizzi tajbin għalihom ta' kwalità u l-informazzjoni li għandhom bżonn biex dawn jgħixu kemm jista' jkun ħajja ta' kwalità tajba. Id-direttorat se jirrivedi s-servizzi attwali li qed jiġu offruti għal persuni bid-demenzja biex jagħtu l-aħjar servizz possibbli. Fl-istess waqt se jaħdem biex ikun hawn aktar għarfien dwar din il-kondizzjoni u r-riski marbuta magħha. Id-direttorat ukoll ħajkun ovvjament qed jieħu ħsieb il-membri tal-familja li ħafna drabi dawn ibidlu l-istil ta' ħajja biex jgħinu dal-familjari u ħajibda jkun ta' support għalihom id-direttorat tru servizzi, tru edukazzjoni biex ngħinuhom intuhom l-għodda neċessarji biex jagħtu l-aħjar għajnuna possibbli u anke jieħdu ħsieb tagħhom infushom u tal-benesseri. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Ġewwa Etienne Bela qal li l-viżjoni ta' dan id-direttorat hija li persuni li jgħixu b'din il-kundizzjoni u dawk li jieħdu ħsiebhom jirċievu kull appoġġ u servizz li jeħtieġu. Din il-kundizzjoni għandha effetti konsiderevoli li saħansitra jistgħu jkunu devastanti fuq il-persuni li jgħixu biha u dawk il-persuni li jieħdu ħsiebhom. Aħna kommessi, anzi, aħna lesti naffaċċjaw kull sfida sabiex liċ-ċittadini fis-soċjetà tagħna nofrulhom id-dinjità u l-apprezzament li jixirqilhom. Wieħed jista' jikkuntattja lid-Direttorat tal-Kura tad-Demenzja billi ċempel fuq 22 78 8900 jew jibgħat email fuq dcd.aacc@gov.mt.